Bħal f'ħafna kulturi oħra, f'pajjiżna għandna tradizzjoni twila ta' ħlejjaq fantastiċi li jabitaw f'irkejjen u mkejjen oskuri. X'inhuma l-oriġini ta' dawn il-ħlejjaq mid-dinja tas-seħer u tas-sħaħar? Tgħid fihom nitfa' verità u fejn issibhom? Fl-għajdut tal-imoddi jew kantuniera l-bot jistennew? Fit-tradizzjoni Maltija orali kienu jsemmu ħafna tipi ta' annimali fantastiċi. Diversi minnhom kienu kompletament fantastiċi ġifieri mill-immaġinazzjoni tal-bniedem. U oħrajn kienu annimali reali li sibhom barra veri u li tawhom aspett fantastiku. Pereżempju fil-ħrejjef insibu il-silfjun u l-gabdol li huma ħud kbar u fil-ħrejjef tismuhom jitkellmu u jagħmlu affarijiet fantastiċi, imma dawk kienu fil-fatt u għadhom baljeni u ħut kbir li jeżisti fil-baħar. Issibu wkoll pereżempju stejjer tal-ora pl-iswed u li ġib ir-risq il-ħażin, jew nkella tal-ħamiba l-bajda li ġib il-ġid. Daw ukoll annimali veri li ssibuhom fil-twemmin Malti. Kienu jemmnu wkoll fil-bont ta' dwejra li kienet ħuta kbira li tgħix fl-ar ta' dwejra u li kienu jibżgħu minnha l-baħrin, jew nkella l-qarnita l-kbira li kienet tgħix fil-baħar tal-Mellieħa. U kif għadna hemm ukoll annimali li huma kompletament fantastiċi. Pereżempju fi ħrejjef naqraw dwar il-golfu li kienet tajra li toħroġ bil-lejl u toqtol l-asafar oħra tar-re u hekk tara li xi persuna anke da jinbidel fil-melħ. Kien hemm l-ajkla l-kbira li kienet tgħix taħt l-art u di kapaċi persuna terfgħu fuq dara. Kien hemm ukoll l-aġeb tal-ilma, aġeb jiġifieri tip ta' monstru li kien serb b'7 tirjus. Id-dragun huwa wieħed mill-monstri li jinstema wkoll fil-ħrejjef ta' Manuel Magri, jien jismu Dragun Draganti, forma ta' serb kbir. Kien hemm storja dwar id-dragun f'waħda mill-ħrejjef ta' Manuel Magri fejn dan id-dragun kien jinbidel forma ta' bniedem biex jisraq it-tifla tar-re. U kien hemm annimali ieħor jismu d-dajna li kien annimal jgħidu li kien ħrax ħafna. Waħda mill-annimali fantastiċi li jisemmu ħafna fit-tradizzjoni orali kienet il-bellija. Din kienet jgħidu forma ta' ħuta li tgħix f'xi bir u hekk xi tfal jitgħawlu l-isfel di kapaċi titlaw tiblaħħom għalhekk bellija. Forma oħra ta' ħuta li tinstab taħt l-art kienu jgħidu li teżisti fil-post Dragonara, ħdej il-Bajja ta' San George. Hemmhekk hemm qar kbir fej kienu jisimgħu ħsejjes tal-ilma jitqalleb u għalhekk sejħulu Dragonara. It-twemmin naqas f'dawn l-annimali fantastiċi, iżda għataw min meta jara lifa jgħid li xi ħaġa ħażina jew nkella xi wiża jissoċjaha mal-mart. U għaw xi ftit ukoll naf min għadu jemmen li l-baħrija sewda hekk jara xi waħda tfisser li ġejja l-mowt. U għataw ukoll min jaħseb li l-qattusa sewda hekk jara xi waħda tfisser risq ħażin jew ħajġilu xi ħaġa ħażina. Imma bqija ħafna minn dal-twemmin spiċċallu. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.